Pajjiżna llum għandu mhux biss l-inqas rata ta' qatt fl-Unjoni Ewropea, iżda għandu wkoll l-akbar rata ta' nisa fid-dinja tax-xogħol. Is-Segretarju Parlamentari għar-Riformi u l-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg tkellmet dwar dan waqt il-programm Bil-Fatti fuq One fejn ġie diskuss l-aspett tan-nisa u d-dinja tax-xogħol fil-kuntest tal-Festa ta' Jum il-Ħaddiem. Għal dan il-għan il-Partit Laburista diġà ħejja programm estensiv ta' attivitajiet biex ifakkar il-kisbiet ta' gvernijiet laburisti fl-aħħar snin, fosthom ir-rekord ta' opportunitajiet ta' xogħol f'pajjiżna, tant li llum ingawdu waħda mill-inqas rati ta' qatt u waħda mill-ogħla rati ta' persuni f'impjieg fl-Unjoni Ewropea kollha. Tħares lura għal dawn l-aħħar 10-15 sena tara trasformazzjoni ekonomika li kellu dan il-pajjiż u li saret grazzi għall-ekonomija li hija illi mexxa l qudiem Gvern Laburista. Illum il-ġurnata għandek waħda mill-ogħla rati ta' nisa illi qegħdin fis-suq tax-xogħol. U irrid nagħmel comparison mela fl-2013 kellna ftit aktar minn 50% ta' nisa illi kienu qegħdin fis-suq tax-xogħol. Illum il-ġurnata 11-il sena wara għandna aktar minn 75% tal-suq tax-xogħol li huwa magħmul minn nisa. Il-Gvern ħadem ukoll permezz ta' inizjattivi oħrajn li bihom għen u qed jgħin lill-familji Maltin u Għawċin. Inizjattivi li ġew deskritti mill-President ta' Nisa Laburisti Nikita Alamango bħala tangibbli. Child care illi għenet ħafna nisa b'mod tangibbli, u ma tikollok ħafna miżuri żgħar illi jgħinu familji differenti. Per eżempju, għandek il-carers leave li huwa ftit, għandek il-leave tal-paternità li kompli jgħin. Għandek per eżempju l-IVF leave li għandek mitzija illi dak li jkun jixtieq jippjana familja. Illum il-ġurnata qed ifittex mezzi li għandna f'pajjiżna illi wieħed jista' jagħmel użu minnhom illi joħdolok ħafna ħin. Biex ifakkar dawn il-kisbiet oħrajn, il-Partit Laburista qed jistieden ukoll il-familji biex jieħdu sehem fil-programm estensiv ta' attivitajiet li ħejja għal-Jum il-Ħaddiem. Fosthom nhar il-Ħadd li ġej fejn il-Prim-Ministru Roberta Bela se jmur jiltaqa' man-nies f'Raħal ġdid ħall-Qormi u r-Rabat. Il-qofol ta' ċelebrazzjonijiet jintlaħaq nhar l-ewwel ta' Mejju b'mass meeting fi triq il-Merkanti, il-Belt Valletta.